Mela tixi washing machine, xinu huma l-fatturi li li titiżżomm f'moħħok? Unek li tsib waħda importata riċent li tkun ekonomika, ovvjament. Għax hawn ikollu forsi washing machines ta' ċertu żmien ilhom ma jkunx ekonomi. Mela l-ewwel waħda hija dik. It-tieni tittara l-feċja sa llum meta press li ħafna nisa u rġiel, il-ġiex membri tal-familja jkunu jaħdmu, trid tissiba bid-delay timer, importanti. Xi inti tmur torqod mhux se tqabada billej, għax tqabada billej forsi toqgħod f'xi appartament sa ddejjaq lill-ġirien ta' taħtek. Mhux jagħmlu ħafna ħoss imma xi ħoss jiġġeneraw dejjem. Ara ssibha bid-delay timer biex meta imok sekk inti tkun fis-seba', fis-sitta tibda tagħmilek il-ħasla. Hekk ma tantx għandek fejn tonxor, waħda mill-fatturi li hija importanti li ssibha biss bien qawwi speċjalment jekk ma tantx għandek fejn tonxor se tuża tumble dryer. Għax tumble dryer bil-forsi jdu jkunu spinjati sew. Il-bat, ovvjament, tittara inti ħtiġijiet tiegħek. Illum ħafna magni ikollhom l-onet xi ħaġa komuni mal-magni kollej li l-ammont ta' ilma li jidħol fihom skont l-ammont ta' ħwejjeġ li fihom. Però hija falsa li tixtri magna meta jkun 16 kilogrammi għal ħafna Maltin jiġu jfittxu magna li tkun tesa ħafna. U min għalihom li fuq kull programm anke fuq il-ħosra tkun tista' tidfa' 10 kilogrammi, fatt hija falsa. Mhumiex hekk il-magni, meta jkollok programm ta' nofsija u 45 minuta, titnaqqas l-ammont ta' ħwejjeġ it-tfala fiha. Ħafna nies ma jagħmluhomx hekk, però ma jkunux jafu ġifieri li jaħsbu li għax 10 kilos mela anke l-programm qasid tista' tfala 10 kilo. Mu vera xejn. Ħafna drabi l-programm tuża tittara l-ktieb u meta dik li toħodlok nofsija tkun 2 kilos jew 1 kilo. Ġifieri, mbagħad ovvjament ċertifiċi huma komuni għall-magni kollha. U importanti dan huwa programm tal-ekonomija li ssiba bit-temperatura ta' ġastja int. Ir-raġuni hija ovvja. M'għandekx għalfej dejjem tagħmel temperatura għolja, fuq ħwejjeġ ta' kemm ma jkunux ħafna maħmuġi. Kunu ħwejjeġ li użajthom kemm għalfej tagħmilhom temperatura għolja. Lew hawnhekk ma tagħmilx ġid tal-kuluri tad-drabb. U barra minn hekk naqqas il-konsum ta' elettriku. Mela lura la kemm tifranka dawl u ilma meta jkollok washing machine effiċjenti. Washing machine li hija effiċjenti. Tkun bit-temperatura tista' tagħmilha kemm trid inti, ġifieri jekk inti għandek programm li huwa 60, tkun tagħtik il-faċilità li tista' tniżel anke 30 jew 20. Mhux rikkomandat li ma tagħmel l-ebda temperatura ħam bassapuna x'hemm tkun hemm ċerta ilma naqra sħun, però m'għandekx għalfejn taħsilhom temperatura għolja. Importanti wkoll kif semmejna qabel id-delay timer, importanti, speċjalment meta ma tkunx id-dar persu kwaħad jaħdem, daw l-affarijiet titfittex, llum li ma jikkalkulaw l-ilma waħedha huma programm huma kollha. U l-mistoqsija li bdejna biha fil-bidu, kif tikkalkula id-daqs tal-washing machine li għandek bżonn? Nismani, familja normali jien nirrekomanda ħafna washing machine ta' 7 kilos li huma ammont sostanzjali ta' ħwejjeġ. Ħafna drabi jiġi jgħidulek għax tkun iżgħar, huwa vera xejn, ħafna drabi s-7 it-10 ukoll l-istess size. L-unika ħaġa li għandek meta tixtri meta jgħu 5 kilos sa tkun iktar inqas fonda. Mbagħad ovvjament jeżistu washing machines ukoll li jkunu dojoq għax jitabbu minn fuq. Ġifieri inti l-ewwel met tara fejn sa tpoġġiha. Washing machines bit-toqba quddiehom huwa bażikament mill-faċċata kollha l-istess daqs. Mill-fond ġieli jvarjaw, jekk tixtri 5 kilos sa tkun iżgħar mill-font, ma dik biss li affettwak u l-fond mhux dejjem daqstant importanti.